Malta kellha t-tieni l-ogħla żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà fit-tielet kwart tas-sena li għaddiet, dan meta mqabbel mat-tieni kwart tal-istess sena. Skont ċifri tal-Eurostat, l-indiċi tal-prezzijiet tal-proprjetà f'Malta bejn Lulju u Settembru tal-2017 żdied b'4.3% meta mqabbel mat-tieni kwart tal-istess sena. Meta l-istess perjodu Lulju-Settembru 2017 jiġi mqabbel ma' dak tal-2016, bħala medja il-prezzijiet tal-proprjetà żdiedu b'4.6% fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-aktar pajjiżi li reġistraw żieda bejn Lulju u Settembru kienu r-Repubblika Ċeka, l-Irlanda u l-Portugal. Min-naħa tagħha l-Italja reġistrat l-aktar tnaqqis. Madankollu, jekk tqabbel dawn ix-xhur, jiġifieri Lulju, Awwissu u Settembru ma' xhur April, Mejju u Ġunju, l-Irlanda kienet l-akbar pajjiż li kellha żieda fil-prezzijiet, segwita minn Malta u l-Olanda. Ir-Rumanija, il-Finlandja u l-Italja kienu l-ewwel 3 pajjiżi li reġistraw tnaqqis fil-prezzijiet tal-proprjetà.